4 festivals ġibdu lehom 37,000 ruħ u ħallew ma' 27 miljun euro ta' valur miżjud fl-ekonomija Maltija. Dan sostnieh l-ekonomista rispettat Gordon Cordina meta kienet jitkellem quddiem il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi li qed jarbel il-kontijiet tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu għas-sena 2018. L-ekonomista tkellem fuq festivals organizzati f'pajjiżna sentejn ilu fejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu tat ma' 2 miljun euro fajnuna biex dawn il-festivals jiġbdu eluf ta' turisti u jġibu l-miljuni ta' euro fl-ekonomija Maltija. Sawnek qegħdin naraw 4 festivals illi bejnietom l-istima kienet illi jattiraw 37,100 ruħ u li ħallew spiża diretta fil-pajjiż ta' ftit inqas minn 30 miljun euro. Gordon Cordina saħaq li festivals bħal Lost and Found li jattiraw lehom turisti żgħażagħ huma importanti jekk kif pajjiżna jrid ukoll jiġbed iżjed turisti ta' età iżgħar filwaqt li niċex differenti jeħtieġu kampanji differenti ta' reklamar. Irridu niddistingwu ħafna bejn dak it-turist li jiġi għal xogħol għax kif tafu biżżejjed iktar minni anke min jiġi għaw jagħmel 3 tim xogħol u jitlaq dak huwa fl-istatistika huwa turist. Alla volja ġib biex jaħdem mhux. Imma xorta taħalli impatt fuq l-ekonomija tagħna. Hemm it-turisti li tiġi għall-konferenza, hemm it-turisti li tiġi għall-avvenimenti speċjali, hemm it-turisti li tiġi għall-weekend, hemm it-turisti li tiġi għall-ambjent u dawn ħaqhom marketing efforts differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.